Sa issa f'dik li qed titqies bħala fażi oħra mill-proġett ta' trakka tal-karozzi sit f'Ħalfar fejn se jsir dan il-proġett u li għal 40 sena kien miżbla qed jiġi mnaddaf minn Clean Malta. B'kollox sa issa diġà tneħħew 995 trakk mimli skart minn skart ta' kostruzzjoni sa żjud, skart perikolus u anka asbestos. Dan ħabru waqt konferenza fuq is-sit fejn se tkun qed issir it-trakka tal-karozzi id-Direttur Ġenerali ta' Clean Malta Ramon De Guara li spjega wkoll kif b'kollox miż-żona li kienet miżbla illegali tneħħew 26,000 tunnellata ta' skart li kien ilu jinġema' 40 sena fuq is-sit. Is-Sur De Guara qal li x-xogħol issa se jkompli waqt fadal 2000 trakk ta' materjal u skart ieħor li qed irid jitneħħa f'ħidma li se tibda x-xahar id-dieħel. Ħidma ta' 5 xhur għaddejjin f'dan is-sit. Approssimati qegħdin naraw li bejwetu ieħor baqalna xi 7 xhur oħra fuq in-naħa l-oħra s-parti ta' wara ta' dan il-proġett. 7 xhur oħra tneħħu iktar skart. Naħħu materjal biss li qegħdin naraw warajna hawnhekk hawn sit li huwa prattikament id-doppju ta' din il-pjazza miftuħa li hawn warajna. Il-President tal-Motorsport Federation Duncan McCallef spjega kif dan it-tindif huwa biss parti minn proċess li ilu għaddej 3 snin u li kien jinkludi wkoll żieda ta' 20 tonna ta' art li fuqha ser issir it-trakka wara konsultazzjoni mal-Federazzjoni Internazzjonali tal-Awtomobiliżmu FIA. F'dal post li ħassir is-circuit track, il-pjanti diġà lesti u diġà tiġu konsultati mal-FIA. Jiġifieri meta tasal hemm qed ngħidu trid ħafna żmien. Kien hemm ħafna changes għax hawnhekk għandek ħafna affarijiet fosthom għandek ir-radar li tirrispetta il-miżuri tagħha. Jiġi dawk kollha qed insemmu 3 snin fuq dan il-kobor mhux easy. Ma' TVM News is-Sur McCallef spjega li xi trakka ta' Ħalfar se tkun unika fl-Ewropa. Dan ħajkun naħseb unur tal-pajjiż għax ħankunu l-ewwel pajjiż l-Ewropa li ħajkonna karting, drag strip u circuit fl-istess post li ma teżistem kien fl-Ewropa. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, Żgħażagħ u Sports Clifton Grima qal waqt konferenza tal-aħbarijiet li meta wieħed jitkellem dwar din il-faċilità qed jitkellem dwar 200,000 metru kwadru ta' art ta' proġett li se jospita dixxilpini differenti. Qal ukoll li fl-aħħar ġimgħat ġew diversi persuni barranin mill-qasam u saret diskussjoni biex Malta tibda tospita kompetizzjonijiet internazzjonali u biex il-kwarta mil tidħol fl-FIA. Il-Ministru Grima qal li l-awtorità tal-ippjanar mixja bil-proċess għal permessi għat-tieni parti tal-proġett u indika li se jkun hemm aħbarijiet pożittivi fil-ġranet li ġejjin f'dan is-sens. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield iddeskriva trakka bħala wegħda oħra tal-Gvern li se titwettaq u li se tkun proġett tal-ogħla livell għan-nies.